Frott ta' kollaborazzjoni bejn il-Gvern u l-Knisja se jibda proġett tal-bini ta' 260 dar immirati għal individwi u koppji bidħul baxx sa medju sabiex isiru sidin ta' darhom. L-inizjattiva hija mmirata għal dawk l-individwi u koppji li jaqilgħu bejn 33,000 euro fis-sena f'każ ta' individwu u 38,000 euro f'każ ta' koppja. Dawn il-familji se jkunu jistgħu jsiru sidin ta' darhom billi jixtru waħda minn dawn il-binijiet illi il-prezz tagħhom se jkun 30% irħas mill-prezz fis-suq. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-Fondazzjoni għall-Akkomodazzjoni Affordabbli ħadd niedi espressjoni ta' interess għad-diżinn u l-iżvilupp ta' dawn il-260 dar ġdida illi ser ikunu f'Ħal Kirkop, il-Fgura, San Ġiljanu u Witilajn. Dawn id-djar se jinbnew fuq artijiet pubbliċi li l-Gvern għadda lill-Fondazzjoni. Buħut minnhom fil-passat, il-Knisja kienet għaddit lill-Istat. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li permezz ta' dan il-proġett qed jintlaħaq għan soċjali importanti li bih se jingħata futur aħjar lil 260 familja. Il-housing affordabli, mhux il-housing soċjali, mhux dak il-housing illi tradizzjonalment li u l-istat jagħti għal dak il-persuni li jistgħu l-inqas fis-soċjetà tagħna dak irridu nibqgħu nsaħħuh. Ma dan huwa mudell ġdid għal dik il-kategorija ta' persuni illi mhix eligibbli għal housing soċjali imma għandha diffikultajiet kbar biex taċċedi għal proprjetà fuq is-suq liberu. Xi jfisser b'dak li għadda l-għodu? Li llum għandna 85% tal-poplu tagħna li huwa sit ta' daru diġà, ċifra impressjonanti. Waħda mill-iktar b'saħħithom fost il-pajjiżi kollha. Imma fadal dak il-15% li jien issa rrid nara u hija ambizzjoni personali jekk issaqsini li nagħtihom tama ġdida għal dak il-15% illi jidħlu wkoll fis-suq tal-home ownership. L-Arċisqof Charles J. Scicluna għalli dan il-proġett huwa xhieda ta' kif meta ssir ħidma konġunta, il-frott ikun ta' benefiċċju għal kulħadd. Hija xi ħaġa kbira u messaġġ sabiħ li l-Istat u l-Knisja naħdmu flimkien għal-bina. Il-proprjetà li issa se tkun fidejn il-Foundation for Affordable Housing oriġinarjament kienet parti mill-proprjetà li għaddiet lill-Istat bl-Agreement tal-1992 ħadmet ukoll mill-Joint Office illum nirringrazzja ħafna lill-Ministeru li l-għajnuna tal-Parlament u nirringrazzja l-Parlament ukoll għamel li din l-art tkompli l-għan soċjali li ingħatat għaliha. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Roderick Galdes aċċenna għal diversi skemi li l-Gvern fassal fosthom l-iskema ta' depożitu ta' 10%, Equity Sharing, Social Loan, New Hope u Siri Sid Darek illi permezz tagħhom l-Awtorità ta' Djar mill-2017 l-hawn għenet madwar familja kuljumejn issir sid ta' dara. Il-Kap Eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Akkomodazzjoni Affordabbli J. Kazzopardi iddeskriva l-inizjattiva bħala innovattiva u sostenibbli illi tassigura li kull min jaħdem f'Malta jista' jkun jiflaħ jixtri dar. Kazzopardi żied jgħid li dan il-mudell ġdid joffri triq ċerta u affordabbli lin-nies sabiex isiru sidin ta' darhom waqt li jassigura l-ħxieraq lil min jibni mingħajr lok għall-ispekulazzjoni.